Planning Authority qalet dan il-kliem. Jien niġi nitmellaħ minn dak li qed jgħidu n-nies, jiena rrid neqpa' nagħti l-għajnuna lil min irid jaqla l-flus. Kienet din ir-reazzjoni ta' BirdLife Malta meta ġew mistoqsija mill-ġurnalisti dwar l-approvazzjoni tal-iżvilupp ta' Sannat. Bil-Partit Nazzjonalista jgħid li din id-deċiżjoni għal bini ta' blokk enormi ta' appartamenti f'Tarf l-Irdumijiet turi l-ipokrezija tal-Labor dwar l-ambjent u għawdex wara wedid vojta fuq billboards dwar il-bżonn ta' spazji miftuħa. Intant f'konferenza stampa BirdLife Malta resqet il-qudiem 9 talbiet ambjentali għall-elezzjoni ġenerali blan li pajjiżna jindirizza immedjatament il-problema tat-telf tal-abitat naturali u l-biodiversità li tgħix fih u tħares b'mod konkret l-ibħra Maltin. Wieħed irid jifakkar li fost il-proposti tal-Partit Nazzjonalista wieħed isib li gvern immexxi minn Bernard Grech se jkun qed joħloq minn ġdid qatt ta' spazji miftuħa f'kull lokalità f'Malta, dan fil-waqt li jitħarsu ż-żoni ODZ.